Il-President Emeritu Edi Fenekadami għala 90 sena, politiku li serva bħala kap tal-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni, Prim Ministru u President, avukat li daħal fil-politika fl-1961 u li jibqa' nfakkar għal kisbiet kbar bris il-poplu Malti u għawċi kollu. Bosta kienu dawk li waslu l-awguri tagħhom lil Edi Fenekadami fl-okkażjoni ta' eluq sninu fil-waqt li jirringrazzjaw ta' dak kollu li jagħmel magħhom u għal pajjiżna. L-erba' filgħodu mdawwar bil-qraba u l-ħbieb Edi Fenekadami flimkien ma' ulidu laqgħu lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illi kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalascione. Preżenti wkoll kien hemm ukoll fost l-oħrajn l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi. F'kummenti lin Net News il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech stqar li jum bħal dan huwa opportunità sabiex il-poplu jwasslu messaġġ ta' gratitudni lil Edi Fenekadami. Llum ma niċċelebrawx biss il-Edi għaliex għalaq 90 sena, ma niċċelebraw min kien Edi. Edi kien dak ir-raġel, dak il-kap tal-Partit Nazzjonalista, dak il-Prim Ministru però wkoll missier Malta Demokratika, missier Malta Ewropea. Kien dak il-persuna jien dejjem ngħid biċċi minn quddiem li fetaħ beraħ l-opportunitajiet f'pajjiżna mhux biss għaż-żgħażagħ imma t-tfal u l-ġenerazzjoni kollha ta' dak iż-żmien u anke sal-lum. Bernard Grech sostna li kliem Edi Fenekadami għadu jgħod sal-lum il-ġurnata. Niftakar il-Edi jgħid Malta qed issejħilna, Malta qed issejjaħlek. U llum l-istess. Dak li kliem għadu attwali, Malta qiegħda ssejħilna, Malta qed issejjaħlek u rridu nibqgħu illum ukoll bħala Partit Nazzjonalista naħdmu biex pajjiżna jerġa' jkun pajjiż aktar demokratiku, pajjiż illi jista' jimxi l-qudiem mingħajr ixkil ta' dawk illi ddeċidew li jaħtfu għall-interessi tagħhom. Edi Fenekadami kontesta l-elezzjoni għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista fl-1977 u kien elett wara George Borch Olivier u mexxa u rebbaħ lil Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali tal-1981 iżda l-Labor baqa' jmexxi minkejja li ma kellux il-maġġoranza tal-poplu. 6 snin wara Edi Fenekadami rebaħ l-elezzjoni ġenerali tal-1987 u fit-12 ta' Mejju sar Prim Ministru fejn baqa' jservi f'din il-kariga sal-1996 reġa' rebaħ l-elezzjoni ġenerali u sar Prim Ministru mill-ġdid fl-1998 fejn baqa' jservi sal-2004. F'dak il-perjodu u mexxa l-pajjiż lejn is-sħubija fl-Unjoni Ewropea biex jibqa' nfakkar bħala missier Malta Ewropea. Fix-xhur ta' wara Edi Fenekadami serva għal 5 snin bħala President ta' Malta sal-2009 biex temm il-karriera fix-xena pubblika fl-ogħla kariga tal-pajjiż.